presentaturi ta' Flipping Channel, għatni parti ta' dan il-programm ejja għandi. Father, tista' tellaboranna daqsxejn fuq it-tempju u n-nies u l-negozju li kien hemm tiftħ lna aktar hekk jogħġbok? Mela konna qegħdin nitkellmu qabel ma morna għall-wafqa ta' pubbliċità dwar Ġesù li daħal fit-Tempju ta' Ġerusalemm u jisaffi it-Tempju ta' Ġerusalemm minn dak kollu li kien qed ifixkel in-nies sabiex ikollhom esperjenza ta' talb fit-Tempju u li inti tmur it-Tempju l-ewwel qabel kollox biex tiltaqa' malla. U dak kollu li kien qed ifixkel konna qegħdin ngħidu li isma' il-bejja tal-annimali u s-sarafa tal-flus kien hemm bżonnhom, però ma kienx posthom li kienu fit-tempju. Ġifieri il-nies kienu qegħdin ifixkluhom milli jitodbu. U rajna kif hemm affarijiet li anke forsi fil-Knisja llum il-mulejiet qegħdin nisma' dawna anke jekk hemm bżonnhom, però mhumiex posthom kif inhuma. Tajjeb. Però din jeżisti anke l-ħajja personali tagħna. Issa hawnhekk tidħol il-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. San Pawl jgħidilna li jien li m'hemm din. Aħna t-tempju tal-Ispirtu Santu. Aħna t-tempju ta' Alla eżisti. Allura jista' jkun li llum għandna bżonn hekk nimmaġinaw daqsxejn il-Ġesù illi anke jidħol fil-qalb tiegħek. Kieku Ġesù kellu jidħol għandek id-dar? Kieku Ġesù kellu jidħol għandek fil-qalb tiegħek illum. X'taħseb li ma x'taħseb li se jiġi bis-sawt, mhux biex isawtek ta'. Imma x'taħseb ilek isma' daw itfaħħhom il-barra, dawn mhumiex postok fil-qalb tiegħek, dawn mhumiex posthom fil-ħajja tiegħek ħalli inti tiltaqa' miegħi biex inti jkollok din l-esperjenza tal-imħabba t'Alla fil-ħajja tiegħek. Mhijiex faċli jeżisti, naħseb ħadd minna ma jħu pjaċir kieku Ġesù kellu jiġi d-dar u jibda jitfanna l-affarijiet il-barra. Imma naħseb jiena xi kuntant kieku kell għad ġi xi ħadd għandek id-dar, surprise ma tkunx qed tistennih. U jkollok xi kamra ta' barra tmur tal-qa' malajr u tipprova ddaħlu biss fi għandek l-affarijiet fosthom. U jekk għandek il-kamra nqalba tħallix tagħmilha, tħallix jidħol hemmhekk, ħalli jara biss li ndafa. Aħna xi drabi issir mulej nista' nagħmlulu hekk ukoll forsi n-nisa ta' dar din iktar tistgħu tidentifikaw ruhkom magħha. Illi rridu inħalluh jidħol il-Ġesù fl-affarijiet li huma rajt, però Ġesù li tidħol iktar fil-fond. U Ġesù mhux ħajkeċċilek affarijiet minn qalbek biex toqgħod vojt. Toqgħod jaħasra, miskin u ma tistax tagħmel hekk u ma tistax tagħmel hekk mhux għalhekk. Għax irid jimlilek qalbek. Però biex jimlilek qalbek l-ewwel trid tiżvojtiha minn dak kollu li mhuwiex fostu. U allura nixtieqek issib ftit moment anke wara dal-programm jew f'xi ħin ieħor. U saqsih il-Ġesù f'qalbek fit-talb, mulej xi trid inneħħi, xi rid nitfa' barra mill-ħajja tiegħi biex int tista' tiġi u timlili qalbi u fil-verità xi drabi jeżistijiej. Aħna nippruvaw nimlew qalbna b'mod personali b'affarijiet li huma gidba. Taħseb li se jagħmlulek qalbek għal ftit momenti imma mhix vera. U din irrealizzaw eżisti is-soċjetà tagħna. Jiġri aħna llum iridu nibdlu kollox malajr wara ftit żmien. Nifirħu kollox għal ftit momenti, il-ferħ jgħaddi, u mbagħad kollox jgħaddi, ġifieri kudu il-boom enormi li għandna fuq l-smartphones, pereżempju bħalissa fis-soċjetà, ma kien nibdluhom daqshekk malajr. U kemm iridu dejjem xi ħaġa ikbar u dejjem tispiċċa l-fer tagħha, l-entużjażmu tagħha jgħaddi mbagħad buf mdrajnija u mbagħad iridu xi ħaġa oħra. Però din hija l-mentalità fuq ħafna affarijiet. Jiġifieri trid tixtru l-ħwejjeġ ħarġet l-aħħar moda, ma kemm ħaddum din l-aħħar moda, ftit wara, ma rajt għaddu rridu xi ħaġa oħra. U l-gwardrobbi tagħna lajbilek dejjem tagħna tiegħi ma tantx iżdiedu għax insomma ma tantx għandi. Imma dejjem iżdiedu bil-ħwejjeġ dejjem ġodda ġodda wara sena ġew skatuti. Qed nimlew qalbna jeżisti b'affarijiet li jferħuna għal ftit imma mhux vera qed jimjew l-qalb tagħna. U f'dan is-sens jeżisti rridu nifhmu il-mulej li daw irid inneħħihom mill-ħajja tiegħek. Għaliex ma jridikx tgħix f'gidba? Iftaħ għajnejk qalbi, tgħix aktar f'gidba. Iqaf timla qalbek b'dak li mhux vera jferħek. Dak li jagħtik pjaċir ftit momenti, Ġesù iva. U x'drabi forsi jidħol bil-goff il-mulej? Xi drabi dan is-sawt tiegħu jista' jkun bil-goff fil-ħajja tagħna biex jiżvujtiana ġibna f'sensina. Ċertament Alla jiżisti mhux Alla tal-vendikazzjonijiet, mhux Alla tal-mart, mhux Alla tal-tpatija, però l-mulej inqeda b'ċirkostanzi ibsa jippermettihom fil-ħajja tagħna biex iġibna ftit f'sensina. Kemm il-darba rajta jiena niżdi f'persuni u forsi huwa l-mument li ntgħaddej minnu. Forsi inti għaddej minn mument ta' kriżi, forsi għaddej minn mument qiebes fil-ħajja tiegħek. U forsi tixtieq li jkollok dak li tlift fil-ħajja. Però jgħidlek saqsi mistoqsielek innifsek.
għandek bżonn dak li tlift fil-ħajja? Jew għandek bżonn xi ħaġa aktar profonda. Jekk tieqaf taħseb u tirrifletti, alla jista' jkun qed ikellmek f'daw iċ-ċirkostanzi tal-ħajja tiegħek. Forsi għaddejt minn kriżi finanzjarja, allura t-target tiegħek huwa li titterġa' ġib dak il-flus kollha. Ċertament il-flus għandna bżonnhom biex ngħixu. Però jista' jkun li f'din il-kriżi finanzjarja inti tiskopri valuri iktar profondi. Li l-flus mhumiex kollox, li r-relazzjonijiet huma importanti li għandi bżonn lill-alla fil-ħajja tiegħi. L-istess il-mart, meta nimirdu mhux ukoll iridu aħna li s-saħħa tiġi lura u jalla tiġi lura, alla walla li fejja wkoll. Però jista' jkun li sakemm infiqu għandna bżonn niskopru affarijiet iktar profondi, l-saħħa mhix biss għalija. L-saħħa qiegħda hemmhekk biex jiena għin l-oħrajn biex jiena nfraħ il-ħadd ieħor. Għandna bżonn xi drabi jsis tiegħi hekk. Niżvuj tiegħu, inħallu l-Ġesu ineħħi xi drabi daqsxejn ta' forza dak li aħna m'aħniex illestu waħedna minn jedna. U eżisti hawnhekk anke jekk forsi hemm xi żgħażagħ qegħdin isegwu li forsi qegħdin tabużaw mid-droga. Jiena b'dispjaċir ngħid ma kelli m'hemmx xi funerali ta' żgħażagħ li mitu b'overdose li min hawn insellem anke familjari li forsi t-tfal tagħhom mitu b'din ir-realtà hija weġa' kbira. Ta' sluse dawk il-momenti. Biex tirrealizzawn id-droga kif qed taqridkom, id-droga kemm tagħmilkom ħsara fil-ħajja tagħkom. Taslux għall-mumenti li tweġġu l-familji tagħkom. Taslux għall-mumenti li tweġġgħu t-tfajla l-ġuvni lilulietkom stess. Sfortunatament illum għandna anke tfal li jiġi li jitwieldu b'realtà diġà ta' droga minħabba li l-ġenituri tagħhom ikunu hekk. Ma nistennewx daw il-mumenti. Aħjar inħallu l-mulejġi bissaw tiġi qalaqna tnejn ix-xejkjana u ġibna f'sensina huwa. Mill inħallu dawn il-momenti ibsin li sfortunatament mhux dejjem issuperawhom fil-ħajja. Eżisti jgħid dak li qed ngħid huwa alla vera xi drabi irid jiżvuj tiegħna, jiena ħin affarijiet mill-ħajja tagħna jiġu jiżbarazzaw waħda jwan. Però huwa l-ġid tiegħek, huwa l-ġid tiegħi li l-mulej jagħmilha. Forsi ma taġobniex, però jekk inkunu umli nirrealizzaw li l-mulej di ppermettiha għall-ġid tagħna għaliex Alla jħobbna u jridna fil-verità f'ħajjitna. Il-Lord Father ta' dak iż-żmien talbu sinjal minn Ġesu. Biex jaraw x'awtorità, b'liema awtorità jagħmel li jagħmel. Tista' tfisser it-tweġiba ta' Ġesu? Mela. Għandhom ħottu dan it-tempju. Ġesu daħal dan it-tempju kien qegħdin ngħidu u jagħmel dan dak li jagħmel insomma, biex nirrepetu. Ovvjament il-mexxija trud ma ħadux biex jibdel ħaġa tipos ma inti minn qallek, minn dak il-power, minn dak l-awtorità biex inti tiġi hawnhekk tidħol u tkeċċi dan kollu. U Ġesu eżistij, l-ewwel ħaġa, meta għalilhom għamel li għamel, keċċerbi, eccetera, għalhom, għax dar mis-sirja dar tat-talb, imma intom għamiltuha għar ta' ħallelin. L-awtorità ta' Ġesu minn fejn ġiet l-ewwel ħaġa? Mir-relazzjoni li kellu mal-missier. Amen. U ma rridu xi awtorità li ħad tiġi għax xi ħadd tajjilek din l-awtorità, ċe aħna l-mexxej għalut, lilek qatt ma tajnek l-ebda awtorità. Ekku. Allura inti minn fejn ġibta, kif tiġi tagħmel dawn l-affarijiet? L-awtorità tiġi mir-relazzjoni li Ġesu kellu mal-missier. Din l-intimità li huwa l-fatt li hu l-iben ta' Alla. Allura Ġesu kellu awtorità li ma kienx ġejja mill-lut, ma kienx ġejja mill-komunità tal-lut, imma ġejja mill-identità tiegħu minn dak li hu. Niftakru dan qiegħed fil-kuntest tal-Vanġilu ta' San Ġwan. U l-Vanġilu ta' San Ġwan jibda dak jgħidu l-prologu il-bidu sabiħ tiegħu. Fejurina li Ġesu kien jeżisti minn dejjem. Ġesu mhux ġi f'xi mument twielet, Ġesu kien jeżisti minn dejjem għax huwa Alla. Allura din hija l-awtorità tiegħu li ġejja mill-intimità tiegħu mal-Missier u hawnhekk nistgħu riflessjoni żgħira eżisti jgħid. Ilgħu aħna bħala ansar għandna ċerta awtorità. Ġesu għalinna nagħtikom l-awtorità fuq il-Mart, pereżempju. Tagħna l-awtorità fuq ix-xjaten. Imma din l-awtorità tiġi mir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Aħna nistgħu nitkellmu b'mod konvinċenti dwar dak li għallem Ġesu daqskemm jiena u int intimi ma' Ġesu. Mhux daqskemm in-nies jirrikonoxxu l-awtorità tagħna, mhux daqskemm ħadd ieħor jaqbel magħna, mhux daqskemm għandna degrees wara isemna, mhux dak jagħtina l-awtorità fil-Knisja. Imma l-awtorità tagħtina l-intimità ir-relazzjoni tagħna personali ma' Ġesu. Jiena ntqajt ma' persuni f'ħajti illi jgħidulek kelma. Imma tant jgħidulek b'awtorità, mhux awtorità ma jfissirx jgħodu jsabtu taw, jgħodu jgħidu dik mhux awtorità dik biża. Ġifieri.
imma jidu lek kelma b'mod konvinċenti. U t-realizza li dawn huma nies li għandhom relazzjoni vera ma' Alla. U din ħirġa mill-qalba u minn konvinzjoni tagħhom. Hija din it-tip ta' awtorità li Ġesu qed jitkellem minnha, mhux l-awtorità li tkisser is-sabbat, l-awtorità li tiġi mill-intimità, allura twaslek biex dak li tgħid joħroġ b'ċerta konvinzjoni. Din hija l-ewwel awtorità tagħhom. Però mbagħad is-sinjal li Ġesu jagħti, li huma riedu, kien propju għallhom ħottu dan it-tempju u jinnerġa' nibnih fi tliet ijiem. U hawnhekk mafta jimxi l-murej Ġesu, kif jiġrilu ħafna drabi fil-Vanġelu. Għaliex huma ovvjament ħaduh illi kien qiegħed jitkellem mit-tempju sabiħ li kellhom dan it-tempju ta' Ġerusalemm illi tkellimna fuqu fil-bidu tal-programm tajt dik id-deskrizzjoni kollha tiegħek. Ġesu qed idhom ħottuh tliet ijiem, dawn dak is-snin kollha biex jinbena. Kif ħajħottuh fi tliet ijiem? Anke li tħottu fi tliet ijiem, ma kienx hemm l-apparat li għandna llum li ma rajt kisser xi ħaġa. Jiġifieri kif ħa tagħmilha? U mbagħad nerġa' nħottu u nerġa' nibnih fi tliet ijiem jiena? Dan dam sekk snin biex jinbena, kif Ġesu qatt seta' jibnih? 46 sena. 46 sena biex jinbena, kif Ġesu seta' jibnih fi tliet ijiem? Ma setax. Huma kienu qed jifhmu li Ġesu qed ikellimhom fuq it-tempju tal-ġebel. Imma Ġesu kien qed ikellimhom fuqu. Ġesu fejn kellu jinħatt fuq is-salib u fejn kellu jerġa' jinbena it-tliet ijiem tar-riżurrezzjoni, it-tliet ijiem li għamel mejjed sabiex jkun il-mewt. Allura Ġesu x'qed jgħid issa hawnhekk ġejja l-qalba tal-Vanġelu. Min huwa t-tempju vera? It-tempju vera huwa hu. Allura hawnhekk issa rridu nirriflettu tgħu daqsxejn. X'kien l-iskop tat-tempju? It-tempju l-iskop tiegħu kien biex il-bniedem hemmhekk jiltaqa' ma' Alla. Allura il-laqa' vera ma' Alla f'min ħassir? Ħassir biss fil-persuna ta' Ġesu, fil-persuna ta' Kristu. Għalhekk il-quddiem Ġesu jgħid jiena triq, jiena l-verità, jiena u l-ħajja, ħadd ma jmurant il-Missier, ħadd ma jintaqa' ma' Alla l-Missier, jekk mhux permezz tiegħi. Hawnhekk maħbubin tiegħi. Nixtieq li din il-kelma noħduha b'dit iktar profondità. Għaliex aħna llum il-ġurnata ngħixu f'sitwazzjoni fejn anke f'pajjiżna għandna diversi reliġjonijiet. Għandna persuni li huma Musulmani, persuni li huma Buddhisti, persuni li huma atei, persuni li huma ta' reliġjonijiet oħrajn. Aħna eżisti rridu naraw daqsxejn din ir-realtà illi xi drabi mhix sempliċement fuq il-karti, imma din tista' tolqot anke l-familja tiegħek. Aħna rridu naraw kif se naħarsu lejn reliġjonijiet oħrajn mid-dawl tal-persuna ta' Ġesu. Dispjaċir ngħid illi xi drabi għandna daqsxejn ta' minestra. Aw minn il-minestra jagħmel anke b'mod uffiċjali, pereżempju għandna tendenzi ngħidulhom New Age illum il-ġurnata. Fejn f'dan il-New Age kollox jidħol, jidħol Budda, jidħol Muhammad, jidħol Kristu, jidħol Konfuġu u jidħlu l-enerġiji, kollox huwa l-istess, kollox jidħol u naċċettaw ħafna affarijiet minn diversi reliġjonijiet. U letteralment għamilna minestra mhux qed ngħid mod dispreġettiv, ta' qed ngħid biex niftehmu, noħob nuża lingwaġġ popolari biex żgur nikkomunika man-nies jiena. Fejn għamlu ħalla ta' ballata ta' reliġjonijiet kollha u ħalqu din ir-reliġjoni wkoll. Llum il-ġurnata edha tidħol u qed tinfiltra. Nixtieq iżisti f'dan il-mument b'ħafna paċenzja aħna nitgħallmu kif se nħarsu lejn ir-realtà tar-reliġjonijiet differenti mill-lenti nisranija. Għaliex issib min jgħidlek u Father hija mhux reliġjonijiet mhux kollha l-istess. U tkun nisrani u ma tkunx nisrani biex ma nsemmi li bda reliġjoni oħra ħalli ħadd ma jħwaljek u jaħseb li qed nikkritika xejn lil ħadd nixtieq nagħmel ħafna ċara, qed nipprova nispjega u nfisser. Jekk mhux kollha l-istess differenza tagħmel. Le mhux kollha l-istess eżisti. Aħna li nemmnu f'Ġesu, Ġesu mhuwiex leader, mhux xi fundatur ta' reliġjon bħal reliġjonijiet oħrajn. Ġesu mhuwiex bħal Budda, Ġesu mhuwiex bħal Muhammad, Ġesu mhuwiex bħal Konfuċju. Dawn huma kollha bnedmin. Aħna nemmnu bis-sħieħ li Ġesu huwa Alla li sar bniedem. U allura hemm differenza kbira, mhuwiex kollox l-istess. Waqt li nistgħu ngħidu li r-reliġjonijiet kollha b'xi mod huma il-bniedem li qiegħed ifittex lil Alla, ir-reliġjon nisranija huwa Alla
li qed ifittex lill-bniedem differenza kbira. Waqt li f'kull reliġjon b'xi mod hemm tfittxija għal Alla, għalkemm mhux ir-reliġjonijiet kollha, pereżempju l-Buddiżmu. Il-Buddiżmu mhuwiex reliġjon fejn jeżisti Alla, imma mixja fejn inti tinħeles minn ħafna affarijiet biex issib dan l-istat ta' paċi, l-istat ta' nirvana ngħidu. Imma f'diversi reliġjonijiet b'xi mod teżisti l-idea ta' Alla ta' divinità. Però nerġa' nispjega. Waqt li fir-reliġjonijiet kollha kważi huwa il-bniedem li qed jipprova jfittex il-dan Alla għax il-bniedem ġewwa fih huwa bniedem reliġjuż. Il-bniedem ġewwa fih qaraw ir-reliġjon kemm xi drabi aħna nippruvaw qawwa ċajt, nagħtuha bis-sieq ma nagħtux kasa, però l-fatt huwa li kemm ilha l-istorja tal-umanità anke kien ammurru hawn Malta fl-iktar tempi qodma li jeżistu fid-dinja, minn dejjem kellek dan l-element reliġjuż fil-bniedem u dan ħadd mhux sejjer ineħħieħ. L-ebda soċjetà, l-ebda kultura u l-ebda politika ma tista' teqret ħaġa li hija innata fil-bniedem. Il-bniedem f'qalbu għandu dan is-sens tad-divin, dan is-sens reliġjuż. Allura għandna dan is-sens f'diversi reliġjonijiet jesprimi il-bniedem qed ifittex il-Alla. Imma nerġa' ngħid fil-Kristjaneżmu huwa Alla li qed ifittex il-bniedem. Allura ċertament mhumiex il-kol kemm huma l-istess. Għaliex aħna nemmnu hemm differenza bejn li jiena nipprova ngħid xi ħaġa dwar Alla. Għalli Alla jgħid xi ħaġa dwaru nnifsu. Hemm differenza kbira, differenza kbira tgħu. Differenza bejn dak li jgħid dwarek u dak li int tgħid dwarek. Il-Kristjaneżmu huwa dak li Alla jgħid dwar in-nifsu u li jgħid dwar il-bniedem. Ġifri hemm differenza, ir-reliġjonijiet mhumiex kollha l-istess. Daqshekk m'iniex qed ngħid illi hemm reliġjonijiet li huma ħżiena. Pretnit li ma hemm differenza kbira u sostanzjali. Għaliex f'kull reliġjoni nsibu elementi li huma tajbin, il-Knisja Kattolika tal-limna ċar fil-Konċilju Vatikan it-tieni, 50 sena ilu, illi dak li hu tajjeb anke f'reliġjonijiet oħrajn, aħna għandna napprezzawh u mhux biss għandna anke nippromovuh dak li huwa tajjeb. Però ma jfiss dak li huwa tajjeb x'inhuwa? Mela f'reliġjoni differenzi m'hemmx l-idea illi tagħmilx il-ħadd ieħor dak li ma tridx li ħadd ieħor jagħmel lilek hija r-regola tad-deb li nsibuha f'kull reliġjon. Mela mhux fir-reliġjoni differenti mkoll hemm l-idea tat-talb, hemm l-idea tas-sawm, hemm l-idea ta' karità. Xi drabi wkoll fuħut hemm anke idea tal-imħabba lejn id-dewwa li nsibu anke minn qala qabel ma ġie Ġesù fid-dinja. Ġifri hemm elementi tajbin fir-reliġjonijiet differenti. Imma li x'hemm elementi tajbin ma jfissirx li huma kollha l-istess. Issa da mhux qegħdin ngħidu aħna aħjar minn dawk l-oħrajn għar minnha, mhuwiex l-iskop anke li nitkellmu b'dan il-lingwaġġ ġewwa żbaljat. Aħna proprjament bħala nsara m'aħniex ir-reliġjon, aħna fidi għandna. Il-fidi x'inhi? Alla wara lilu nnifsu u jiena nilqa' dak li Alla urina fil-persuna ta' Ġesù. Nixtieq ħafna li aħna bħala nsara eżistijiej nifhmu din id-differenza. Waqt li aħna nirrispettaw ir-reliġjonijiet kollha, però aħna nemmnu li Ġesù huwa l-uniku triq vera għalant il-Missier. U li fl-aħħar mill-aħħar, kull persuna taf jew ma tafx, ħassalva minħabba f'Ġesù. U nixtieq nagħmel din ir-riflessjoni wkoll eżisti għaliex issib minn ġieli jistaqsik. Jiġifieri minn ma semax Ġesù dan se jagħmel. Dan mhux se jingħaqad m'Alla għal dejjem dik li aħna nsejħu l-ġenna. Min qatt ma sema b'Ġesù eżistijej, hemmhekk tidħol il-kuxjenza tiegħu u l-kuxjenza tagħna. Għaliex? Il-kuxjenza tiegħu għaliex irid jimxi fuq dak li huwa għara, fuq dak li huwa ġimgħallem. Però l-kuxjenza tagħna x'aħna nadmiru obbligu li aħna nxandru żbuħija ta' Ġesù lill-oħrajn li għadhom ma semawx. Aħna xi drabi b'din l-idea li hija kulħadd huwa l-istess u li kollox hu okej, tlifna l-entużjażmu li jridu nxandru l-Kristu lin-nies fid-dinja tal-lum. Le eżistej dan aħna ma nistgħux nitilfuh. Min għadu ma semax Ġesù u xinir it-twemmin tiegħu, aħna għandna responsabilità li nsemmaw il-vuċi ta' Ġesù fid-dinja tal-lum. Ġesù batna fl-aħħar tal-Vanġelu għal morru u għamlu disċipli mill-ġnus kollha. Aħna rridu nibqgħu nxandru l-Ġesù bħala l-uniku salvatur tal-bniedem. Jiġifieri mela min għadu ma semax b'Ġesù irid jimxi fuq il-kuxjenza tiegħu, però aħna b'responsabilità li nsemmaw l-Ġesù. Ovvjament nisema b'Ġesù u għarfu bħala l-verità. Jekk aħna nixħdu l-mulej qed ngħidulu le, ċertament li qed inpoġġu anke s-salvazzjoni tagħna fil-periklu.
ma niċċertawx ma daw l-affarijiet eżisti. Għax dum huma realtajiet żbieħ profondi li għandna bżonn nirriflettu fuqhom fil-profondità anke fi żminijietna. Fadi l-aħħar kelma qabel ma nipprovaw nfhemu daqsxejn l-attivitajiet illi se jkollna x'interessanti. Fil-qosor, l-Evanġelu jagħlaq billi jgħidilna li Ġesù jaf x'hemm fil-bniedem, f'kull qalb ta' kull bniedem. X'e tfisser fil-qosor? U għakjox bok ibqa' dej ukoll ħalli tispjega l-attivitajiet ħalli nagħlqu għax fadilna ħames minuti biss. Tom, Ġesù jaf x'hemm f'kull bniedem, għax hu ħalla. L-ebda bniedem ma jaf x'hemm f'kull bniedem. Hawn dal-Vanġelu qed joħroġ dan Kristu minnu fil-verità. Huwa hu t-tempju vera li fih aħna nistgħu ntaqgħu m'Alla, permezz tiegħu nistgħu mmorru għand il-Missier tagħna tas-sema. U dan Ġesù għax huwa Alla jaf qalbi, jaf qalbek. Allura eżisti jew mal-mulej nkunu fil-verità. Dan li jaf qalbi kif nista' naħbi xi ħaġa minnu, kif nista' nitqaħbi jien. Però li Alla jaf qalbek mhijiex ta' twerwir, mhux qed hemmhekk biex joqgħod ma nafx jagħmellek. Li Alla jaf qalbi jien taf kemm tikkun slani għax ngħid mela jista' jgħidirni. Jaf kemm jiena dajjef, hija ta' ferħa li jgħal il-mulej jafni mhux għalfejn qod nilagħba quddiemu għax jista' jgħader, Alla jaf qalbi jaf kemm jiena dajjef, jaf kemm drabi nixtieq nagħmel it-tajjeb imma nispiċċa nagħmel ħażin, imma jaf ix-xewqat in-nies tad-dinja ma jafux. In-nies tad-dinja aħna nġudikaw xulxin fuq barra, ma nafux x'hemm f'qalb il-bniedem, imma Alla li jaf x'hemm f'qalbek jura ħafna modrija ħniena. Però kun sinċieri, għax jekk fil-qalb tiegħek hemm il-ħdura, jekk hemm fil-qalb tiegħek hemm l-odju, Alla jaf dak ukoll, u Alla dak ma jiġbux, mhux se jħallih hemm, b'xi mod jew ieħor irid isaffik minnu. Noqgħdu attenti. Forsi dan huwa l-iskop tal-eżerċizzi spirituali li wieħed jifhem lilu nnifsu għax jaf li Alla jaf iżjed minn li jaf u lilu nnifsu. Dawn l-eżerċizzi li se jkollna se jkunu eżistijej ġimgħa sieħa fil-Knisja tal-Kapuċċini ġewwa Għajndwieli fejn anke qiegħed jiena li ħajkunu bejn id-9 u 13 ta' Marzu. Fis-sitta jkun hemm il-quddiesa, fis-sitta u nofs ikun hemm il-pritka tal-eżerċizzi u wara nibqgħu għaddejjin anke b'mument ta' talb. Il-ġimgħa sieħa ħadkun qed tiffoka fuq tema partikolari jiena l-mulej l-infejqek. Ħadkun ġimgħa sieħa li se titratta dwar il-qawwa ta' Ġesù illi llum il-ġurnata ħaj għadu jfejjaqna. Allura matul il-ġimgħa se nieħdu 5 temi. It-tnejn se nirriflettu fuq Ġesù li jfejjaq. It-tlieta ħanirriflettu fuq il-Knisja li Ġesù bata biex tfejjaq. L-erba ħanirriflettu dwar il-fejqan mid-dnub. Il-ħamis ħanirriflettu dwar il-fejqan mill-weġat tagħna fil-ħajja. Il-ġimgħa ħanitolbu wkoll nirriflettu dwar il-fejqan minn-mard tagħna. Dil-ġimgħa mhux se tkun biex ġimgħa ta' tagħlim, imma ħad tkun ġimgħa fejn aħna se nitolbu speċifikament il-grazzja tal-fejqan u fejn se nistennew u naraw anke li Ġesù jfejjaqna. Għax Ġesù għadu jfejja illum. U għaldaqstant qed nistieden il kulħadd eżistijej. Dawn ħajkunu eżerċizzi miftuħa l kulħadd għax il-kol kemm aħna min minna m'għandu bżonn ifiq minn xi dnub, jien għandi bżonn. Min minna m'għandu bżonn ifiq minn xi weġa', mhux il-kol imweġġa' fil-ħajja u x'darba weġġa' ħadd ieħor. Min minna m'għandu bżonn ifiq fil-ġisem, il-ġisem tagħna l-kol nimirdu. Ejjew nersqu lejn din il-ġimgħa matul dan ir-randan qaddis biex aħna nistgħu nesperjenzaw il-qawwa ta' Ġesù li jfejjaq. Il-ġimgħa 13 ta' Marzu mbagħad l-aħħar ġurnata ma tkunx biss l-eżerċizzi ma tkun il-laqgħa ta' kull xahar li nagħmlu ejja għandi fejn indumu ftit iktar mis-soltu. L-eżerċizzi jibdew fis-sitta u nofs nispiċċaw bejt ieħor is-seba' u nofs 8:30 kwart, imma mbagħad aħna l-ġimgħa nispiċċaw fid-9 għaliex ikunna l-laqgħa ejja għandi. Hija miftuħa għal kulħadd, nistednukom sabiex tagħmlu ħilitkom li tattendu, tiġux waħedkom, ġibu l-ħadd ieħor magħkom u mod speċjali qed nistieden għalihom persuni li forsi ilkom il-bot minn Ġesù. Ilkom ma tqerru, ilkom ma titqarbnu, ilkom ma tersqu lejn il-Knisja, persuni li forsi qed tgħixu anke f'sitwazzjonijiet irregolari mhumiex eżattament skont dak li Ġesù jixtieq minna, ejjew u feel at home il-kol kemm intom. Anke jekk ilek ma tiġix inti mweġġa minn xi ħadd, anke tħossok ir-rabja tal-Alla, dan huwa mument ta' fejqan. Dan il-ġimgħa mill-qalb se nitlob eżistijej biex aħna nesperjenzaw il-Alla jfejjaqna. Mhux li nikkundannaw nġudikaw il-xurxin, imma li ngħinu l-xurxin infiqu. Tant nies huma mweġġajn ilhom il-ġurnata. Tant nies qegħdin anke f'realtà mhux fosta ħanejt hekk
minħabba weġat li kellhom, nies li qegħdin f'adulterju, minħabba weġat li kellhom fi żwieġ. Dak li għandna bżonn l-ewwel qabel kollox illum kif ħan irriflettu, li nħallu l-mulej fejjaqna u li nkunu strumenti ta' fejqan. Min qalbi qed nagħmel din l-istedina mhux ħa niġba' nagħmel dan l-appell għaliex jiena nħossal jikom eżisti. Onestament, inħossal minn ibati. Meta naf li aħna għandna soluzzjoni f'Ġesu li ma nistgħux naħbuha minn xulxin. Però mhux tagħlim ta' Ġesu biss, esperjenza ħajja ta' Ġesu llum li qam il-mewt irid ifejjaq lili u irid ifejjaq lilek. Ejja kun hemm bejn 9 u 13 ta' Marzu il-Knisja tal-Kapuċċini għajndwir ir-raħal ġdid fis-sitta u nofs ta' filgħaxija. Il-mulej jbierek lilkom, jbierek il-ħidma tagħkom, jbierek l-eżistakom, jbierek ħajjitkom. Filwaqt nirringrazzjar il-Fader Hayden. Naġa nfakkarkom fl-eżerċizzi bl-isem jien il-mulejli fejja rajtu l-kapċina dejjem hekk fuq il-screens tagħkom. Fil-waqt nirringrazzja l-Maltin u Awċini kienu qed isaggu dan il-programm jew għandi. Jalla l-mulej jbirikkom kif qal Fader Hayden u l-paċi magħkom nintaqgħu ġim oħra. Grazzi. Come into your presence to sing a song to you, a song of praise and honor for all the things you helped us through. You gave a life worth living, a life in love with you, and now I just love giving all my praises back. Every day.